Ippubblikata l-lista l-oranġu, il-gvern ippubblika l-lista tal-pajjiżi li fuqhom se jkun hemm imposti numru ta' miżuri minħabba il-COVID-19. Din il-lista tinkludi il-Bulgarija, il-Rumanija u Spanja, iżda fil-każ ta' Spanja din tapplika biss għal passiġġieri li ġejjin minn Barċellona, Girona u Madrid. Fil-lista oranġu, dawk li jaslu Malta jridu jippreżentaw ċertifikat ta' swab test negattiv li jrid ikun sar sa mhux aktar minn 72 siegħa qabel it-titjira. Il-passiġġieri li jonqsu milli jippreżentaw dan iċ-ċertifikat jistgħu jkunu imġiela jagħmlu swab test fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, kif ukoll jistgħu jintalbu li jinżammu fi kwarantina. Dawn il-miżuri se jkunu effettivi mingħajr il-ġimgħa l-21 ta' Awwissu f'nofs il-lejl. Din il-lista se tiġi riveduta kull ġimgħa u se jingħata 5 tim ċans minn meta tiġi ippubblikata. Il-professur Xajmen Gawċi it-tnejn qalet illi ġew ippreparati qatt ta' avviżi legali biex joħorġu mill-att dwar is-saħħa mingħajr il-bżonn li tiġi dikjarata emerġenza ta' saħħa pubblika.